Frank Layman by Gilda. Nirakom għal prime time, dan il-prime time li serri jibdilna dan l-aħħar weekend nistgħu ngħidu l-wek ta' Ottubru x'vera llum għal ħafna ħaddiema hija San Pagatus, was probably tiġa tafu fejn dik il-paga li lajtu fejn se tpoġġu għaw jekk għadkom ma tafux fejn se tpoġġu għaw żgur li sa' xar tim oħra ħal iktar tkunu tiġa poġġejtuha fejn għandha titpoġġa u x'vera. Dan il-weekend ħafna minnkom se joħorġu l-kpiepel ta' sħaħar għax għadha sejrin niċċelebraw Halloween, ovvjament se jiġi ċċelebrat b'mod differenti mill-li kien jiġi ċċelebrat is-soltu, però hija skuża ħelwa sabiex nikrew naqa' xi ħaġa differenti wkoll mal-kumplament tal-membri tal-familja tagħna li jgħixu fl-istess dar u x'vera l-fatt li konna nilbsu kostum forsi tkun naqra attività interessanti li naraw il-kumplament tal-membri tal-familji li jgħixu fl-istess dar jilbsu xi ħaġa differenti. Il-mistidna tiegħi llejla. Lura fi żmien meta kien qed tfal kienu poġġew l-għażla qalu la trid titgħallem strument jew inkella titgħallem tisfen. Għandha l-qalba ħafna l-lingwa Maltija u llum hija d-direttriċi ta' Festivals Malta. Nilqa' miegħi lil Annabelle Stivala. Insellimlek Annabelle. Sellimlek. Kif int? Tajba grazzi. Sera ta' tajba tista' takkomoda ruħek. Wasal il-weekend, jimbidelna għal-ritmu tijak fil-weekend? Jiddependi, jiddependi, għax meta kien ikonna ħafna attivitajiet, ovvjament nkun iktar bizzi mill-matul il-ġimgħa normalment. Bil-Covid, naqqasna daqsxi ritmu. Nbidel, u ġvera. Annabelle, għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Annabelle Stivala. Annabelle Stivala. Data ta' twelid? 7668. 7668, fejn inti mwielda, Annabelle? Żejtun jiena. Zejtun. Residenti. Melliħa. Melliħa. Mort il-bot. Professjoni. Illum il-ġurnata direttur ta' Festivals Malta. U fil-fatt Annabelle, l-istorja tiegħek ma' Festivals Malta tmur lura 26 sena. Iva. Meta laqas biss kienet Festivals Malta? Eżmur. Dak iż-żmien konna ta' għadha Dipartiment tal-Kultura. Kien għaskelli 24 sena. Wow. U konna tħanna jiena u tlita oħra niftakarhom ċari minn kienu kien hemm tliet irġiel oħra u ġuventur dak iż-żmien u nselmilhom ħafna minn hawn kien hemm Anton Miċelli għadu manna l-lum il-ġurnata, għadu jaħdem Festivals Malta, Dominic u Charles. U konna bdejna dal-avventura ġdita mad-Dipartiment tal-Kultura. Li kien jagħmel dak iż-żmien l-Arts Festival, il-Jazz Festival u erba snin wara kien beda l-Ana Fest. Jiġifieri ara kamilhom maddejjin snin twal fil-fatt il-Jazz Festival dis-sena kellu jkun it-30 sena tiegħu. Li ovvjament sfortunatament ma stax. Bil-mod kif nafuh. Għax ħafna min-nies huma nisaqsuni imminthom ma tkomx tagħmlu bħalissa. Anzi. Anzi, il-xenarju huwa totalment differenti. Għax aħna xogħol tagħna pruvajna li nibqgħu nagħtu opportunità lill-artisti, għax l-artisti huwa importanti ħafna li jibqgħu jaħdmu jibqgħu jikkrejaw. U anke nagħtu opportunità l-udjenzi tagħna illi igawdu x-xogħol li nagħmlu aħna online, minn fuq televiżjoni u anke minn attivitajiet fiżiċi li qed nagħmlu bil-miżuri kollha li hemm bżonn isiru. U jien naħseb hawnhekk f'isem il-Poplu Malti nista' ninżalkom il-kappell u ngħidilkom proset ta' l-attivitajiet kif qed jirnexxielkom xorta waħda twasluhom, però qegħdin jiġu mwaslin b'mod ovvjament iktar sikur fis-sitwazzjoni li qegħdin, però xorta qegħdin jaslu. Każ ċar ħafna u hija Notte Bjanka. Notte Bjanka illi l-ewwel kien għax ħafna minn nisfhem li ħassir xorta. Ma nafx kif fin ftiegħem hekk, imma fil-fatt in-Notte Bjanka ma setax issir bil-mod li nafuha qabel. Però ta' minn jgħid illi aħna biex meta nibdew inti bħal program tiegħek, il-programm tiegħek mhux tiġi hawnhekk tinta' femmek u tippreżentah, hemm ħafna xogħol, hemm ħafna riċerka trid issir u ħafna minn iżgħu l-affett ma jifhmuhomx. Ix-xogħol li hemm biex itella proġett. U proġett bħal Notte Bjanka. Aħna nibdew noħorġu l-kolz minn Ottubru kif tgħaddi Notte Bjanka ta' qabel. U sa Diċembru, ġifieri qabel ma bdiet is-sena ta' Notte Bjanka, ġifieri fis-16, aħna kollha diġà kellna il-proġetti kollha magħluqa. Minn hemmhekk imbagħad l-artisti jibdew jaħdmu, jibdew jiżviluppaw il-proġett, jaħdmu flimkien, jirriħersjaw sa Ottubru biex itellgħu il-proġett tagħhom. Allora aħna ġejna f'sitwazzjoni fejn bil-Covid tajt li ma minn Marzu kontu tafu li l-Covid. Imma l-ewwel isu majna ftit, u mbagħad is-sitwazzjoni impruvjat, u mbagħad f'daqqa waħda ġejna f'sitwazzjoni fejn ma stajna nagħmlu xejn. U kellna niddeċiedu jew
inqasmuh ma' diversi weekends u fil-fatt tażinna li ħames proġetti ġew iffilmjati u rajnihom fuq it-televiżjoni. U mbagħad kien hemm proġetti oħra li ntwerew fil-weekend ta' Notte Bjanka mhux dakinhar imma biex ħadd ma jgħid illi għamlu Notte Bjanka għax ikun hemm min jimmaġina li kien ikun hemm interpreters ċertu affarijiet. Però il-proġetti fadal ħafna proġetti li qed iridu jsir. Għamilna dan il-proġett Park and Joy li sar nhar is-Sibt 10 ta' Ottubru u hemmhekk kien hemm il-Brass House Unit bil-karozzi deħlin quddiemhom u kien interessanti għax kien mod differenti kif familja sħiħa tista' tgawdi proġett mużikali wkoll. Annabelle, ħanieħdok lura fi żmien it-tfulija. Kienu poġġew la każla quddiemek qalu lek xi trid titgħallem strumenti jew tisfen. U xattilom? Niftakar il-mama u niftakar għisa postcard, ta' zaqsietni. Kont għazit isfin, għaxin għannu kien prova jgħallim il-mużika ma tanċir neċxilu. Pero isfin t'isu dak li xellek in-niċċa jew dak li tak li spark biex għandek il-professjoni. Biex il-lum il-ġurnata, jina ħajt nara bħala vjaċ minn li kien ikkulurit ħafna x bejn il-ġenituri tijaj kienu diġa involuti f'dan il-qasam. Bejn illi kien il-papa kien involut fil-gazin tal-banda u konna bħala familja nipparteċipaw anka f'community events. Ġifiri kienet ħajti pratikament. Mbagħad kelli sfin li kompla tani l-ispinta biex ngħidu hekk biex evolvejt f'dak li jien illum. Ħanajdu, għax ma konġ il-pjan qatt ma kien hekk, fis-sens illi qatt ma pjanajt li xi darba, però dejjem kont naf li rridx ħaġa differenti f'ħajti. Annabelle, għandi għalik filmat li żgur ħajqabdek ħafna nostalġija u nixtieqek waqt li qed taraħ tirrakkuntali naqra dal-filmat x'inhu fej kont inti kemm ilu rrakkonta naqra dwaru ħa naraw. Tajjeb, hemmhekk fil-fatt dika kienet in-Nanna Venus l-Amerika. Dika kienet waħda mill-ewwel musical li kienu saru snin ilu. Konna minna xi 10 fil-fatt dak iż-żmien waqt sena wara l-oħra. Hemmhekk kelli grupp ta' sfin li konna laħaqna sa 40 ruħ. Wow. U għal dak iż-żmien kienet xi ħaġa li konna nipparteċipaw f'diversi affarijiet. Fosthom il-musicals li kienu jsiru ġewwa l-Argotti u għamilna ħafna minnhom, rehearsi sal-erba ta' filgħodu, dak kien il-hobby tagħna dak iż-żmien. Illi eventualment ħafna anka ħafna mill-nies tara hemmhekk hemm ħafna nies fit-televiżjoni, backstage jew crew llum il-ġurnata ġifieri. Annabelle, semmejna l-familja aktar kmini, semmejna l-attivitajiet li l-papa kien jieħdok fihom, l-attivitajiet tal-band, eċetera, naf li għalikom bħala familja l-karnival minn dejjem kien għalqalbkom ħafna. Fil-fatt jiena waħda mill-ewwel mhux sibiet sort of pictures għandi ġo moħjek, xena tajt li għandi ġo moħjek kienet li il-mamma u l-papa jdoqqu il-mużika tal-karnival u jiena bil-pitazz ta' kont għandi żgħira ħafna. Nagħmel il-bars tal-mużika. Tal-mużika. Tal-mużika, iva. Ovvjament il-fatt li llum il-ġurnata qiegħda involuta bisħieħ fil-karnival u ħalfal. Kont kemm il-darba kont maskot fil-karnival, ġifieri bil-banda tal-gażin konna nipparteċipaw anke kellna grupp ta' tfal jisfnu qudiem il-banda, ġifieri bdejna ħafna affarijiet mal-komunità wkoll. U llum il-ġurnata qed nagħmel dak li qed nagħmel u l-karnival għalija huwa wieħed mill-proġetti li għandna ta' festivals Malta li huwa importanti ħafna l Malta. L-ewwel għaliex il-karnival tagħna huwa uniku, il-kostumi huma uniċi u għaw komunità kbira illi jħobbu l-karnival, apparti l-udjenza illi tattendi għalih. Għalih, vera, veru. Annabelle, xi ħaġa kompletament differenti u kolli għalbek ħafna hija l-lingwa Maltija. Iva. Hekk x'inhi l-opinjoni tiegħek dwar il-lingwa sabiħa tagħna? L-ewwel qed nagħmel minn kollox waħda minn dawk in-nies li prova biex ma nitilfuwix, għax nemmen illi jekk ħanibqgħu ma nagħtux għandna bżonn nagħtu ktar kasa għax inkella eventwalment il-lingwa Malti jagħti intilef. Meta kont nistudja, anka kont studjaj tal-A-level, niftakar il-letteratura, għandi fil-fatt memories beħta ġorġ mifsud kirkop li kien jallimni wkoll l-lum il-ġurta madux magħna. Kienet xi ħaġa l-qalbi ħafna. U s-semantika daw l-affarijiet kollha, ġifieri l-lingwa Malti toġobna ħafna. Illum il-ġurnata, again, ħanerġgħu mura x-xogħol li qed nagħmel jiena, għandna kif illonċajna il-festival tal-kanzunet ta' Maltija. Mużika li qed jirritorna wara ħafna snin. Fil-fatt illum kienet l-aħħar ġurnata li staw jiġu sottomessi kanzunetti hux vera. U marzu li ġej żgur se jsir. Żgur ħajsir għax jekk mhux ħajsir budjenza li mhux probabbli mhux ħajkun possibbli minħabba l-COVID, allura mbagħad ħajkonna qed televised program.
iġveri pratikament pala festival mużika ħan waslu mużika u lirika bil-lingwa maltija jgħat isir sforz speċjali biex niġbdu l-ġenerazzjoni żgħira. Eżatt, anke l-mod il-kuluri li għażilna, il-branding, il-promozzjoni li qed nagħmlu kollox qed biex niġbdu il-bands, iż-żgħażagħ. Għax nemmnu l-ewwel għandha talent tajjeb ħafna. Aw talent Malti tajjeb ħafna. Aw bands tajbin ħafna wkoll u forsi dak li jkun qatt ma kellux dak l-opportunità biex jibda jkteb bil-Malti. Aħna nemmnu li dan il-festival jista' jkun dak ħanpoġġu il-lingwa Maltija u l-kanzonetti Maltin fuq pjattaforma differenti. Annabelle, fadlilna 30 sekonda, tkellimna dwar l-isfidi li qegħdin taffaċċaw kontinwament minħabba s-sitwazzjoni u kemm tridu tkunu iktar kreattivi, però xi tik is-saħħa li teqpa' dejja u x'in il-viżjoni tiegħek tal-futur? Mela, ħafna mistoqsijiet f'daqqa 30 sekonda, però l-isfidi huma kbar. Għaliex tkun qiegħed tippjana mod f'daqqa waħda jinbidlu ċertu miżuri u titqaleb kollox anke pereżempju ħanatik eżempju. Għandek grupp ta' 15 ruħ li qegħdin jipparteċipaw bħala band jew bħala orkestra jew bħala atturi. U f'daqqa il-gruppi jistgħu jinżlu sa' 10, mela minn 15 titniżilhom 10. Irid jinbidel kollox. Jinbidel kollox. Iġifri sfidi hemm ħafna, plus illi kena naqilbu ħafna online. Allura n-nies li kienu qegħdin jaħdmu fiżikament fuq produzzjoni fit-tim ta' Festivals Malta kellhom anke nirristrutturaw illi jkun hemm iktar nies fuq il-communications iktar milli barra. U in a short time l-ewwel tittadatta s-sitwazzjoni u anke psychologically titkun lest li taffronta l-isfidi li jkollok għax speċjalment waħda mill-aħħar events ta' Notte Bjanka kienet tgħid dan ma tistax isir bħal suot ikollok anke uġeh kbir li ma tistax tagħmilha. Issa għandna it-Tri Palaces ġej f'Novembru, ġifieri festival ieħor li s-soltu jkun nagħmluh fiżikament imma daħ ikun kollu online darba. Kollox virtwali, ġifieri. Kollox virtwali. Żgur li l-futur ser ikun aħjar, Annabelle, żgur li fil-futur ser ikollna ċans ukoll nerġgħu nirristrutturaw ruħna però fuq kollox grazzi tal-li qegħdin xorta waħda twasslu festivals kif ukoll proġetti lilna l-Maltin lilna tal-ispettatur. B'daqshekk kreattività u b'daqshekk passjoni. Il-weekend tajjeb għandi ftit rigali żgħar sabiex nuri l-apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi lejla. Fil-fatt naf li tuża ħafna l-vuċu għalhekk grazzi għal Valda Pastels għalik għandna numru ta' prodotti Valda sabiex tkun tista' tużhom fil-ħajja ta' kuljum tiegħek. Kif ukoll grazzi għal Gran Kuċina sejrin nittoppjawlek naqra l-pentri tiegħek għax sejrin intuk stok sabiħ ta' kuċina dwar li tista' tikkombinah mal-ingredjenti favoriti tiegħek. Kif ukoll biex tirrilassa grazzi għal Benesser Spa. Għalli kanna n-numru ta' trattamenti sabiex tmur hemmhekk u tażel ma' trattamenti tixtieq inti biex tirrilassa u tgawdi ftit ħin miegħek innifsek iġib l-enerġija lura. Grazzi u s-serata tajba. Ilkom it-telespettaturi nħeġġiġkom teqfgħu hemmhekk għax l-aħħar ċans tagħkom biex terbħu l-ġekpot tagħna fi flus cash qiegħ taw. Eqgħu hemm.